Fl-aħħar 5 snin il-ġid tal-familji Maltin u Għawċin kiber b'mod qawwi. Fil-fatt l-assi kollha netti tal-familji llum jaqbżu il-112 biljun euro meta fl-2019 dawn kienu jgħoddu għal 89 biljun euro jew 26% anqas. Jirriżulta li bejn il-proprjetà personali u tifdil finanzjarju familja medja lokali llum għandha 531,000 euro taħt rasa, waqt li familja medja fiż-żona euro għandha 385,000 euro jew 38% inqas valur. 5 snin ilu meta laħaq Prim Ministru Dr. Robert Abela, id-depożiti li kellhom il-familji Maltin u Għawċin mal-banek lokali kienu 13.1 biljun euro, illum dawn ilaħqu 18 biljun euro. Dawk tan-negozji żdiedu minn 3 biljun euro għal 4 biljun euro. Jirriżulta li qatt fl-istorja ma kellna żidiet bħal dawn, waqt li madwar l-Ewropa kollha il-prezz tal-elettriku għall-familji żdied b'71%, ġifieri dak li kienu jħallsu mit-euro fix-xahar illum qed jonfqu 171 euro. Ma kellna l-ebda żieda simili f'Malta, l-uniku pajjiż li żamm tali prezzijiet l-istess. Filwaqt li l-prezz ta' litru petrol fl-Ewropa illum hu 23 ċenteżmu ogħla milli kien f'nofs Jannar tal-2020 u litru diesel qed jiswa 20 ċenteżmu iżjed, dawk f'pajjiżna huma saħansitra 7 ċenteżmi orħos. F'dan ir-rigward Malta hi l-uniku pajjiż fejn il-petrol u d-diesel huma orħos milli kienu fl-2020. F'din il-leġislatura issa sar l-akbar tnaqqis fit-taxxa fl-istorja b'140 miljun euro li se jmorru fil-bwiet tal-poplu. Kien hemm l-akbar żieda fil-paga minima u lil ħaddiema fis-servizz pubbliku lil infermieri u l-edukaturi l-akbar żieda fiċ-Children's Allowance u fil-pensjonijiet. Għall-ewwel darba fl-istorja l-ammont votat għal benefiċċji soċjali qabeż il-biljun u nofs euro, dan minħabba titjib rekord fir-rati tal-benefiċċji eżistenti u dħul ta' ħafna benefiċċji soċjali ġodda fosthom dawk addizzjonali għall-logħli tal-ħajja u l-carers grant. Dan fil-waqt li dawk dipendenti fuq l-assistenza soċjali llum huma 5,616 persuna kontra 6,705 persuni li kien hawn. Fi kliem sempliċi jfisser li ta' kull ġimgħa 4 persuni dipendenti fuq l-assistenza soċjali seru kapaċi jfendu għal rashom finanzjarjament, minn dawn kważi 1,100 persuna terz kienu single. Għall-ewwel darba wkoll l-allokazzjoni fuq l-edukazzjoni li sport u żgħażagħ qabżet il-biljun euro, mentri dik fuq is-saħħa u l-kura tal-anzjani qabżet il-biljun u nofs euro.